Il-frażi Malta tagħna l-koll saret Malta tal-Labor biss. Il-Prim Ministru qed imur kontra l-weda tal-meritokrazija, kiser il-weda tal-fuel li se jintuża l-Power Station, qed jinqdew nies tal-qalba, oħrajn spiċċaw bit-transfers, spiċċajna b'sitwazzjoni allarmanti fil-qasam tal-mediċina, kollox sar qisu xejn mhu xejn u l-Gvern spiċċa bla roadmap. Hija din l-analiżi li saret mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil tal-ewwel 6 xhur tal-Gvern Laburista immexxi minn Joseph Muscat. Kummenti li waslu waqt laqgħa ta' dialogu fuq il-fosos bit-tema 6 xhur ta' bidla immexxija minn Alessia Bsajla Żammit. Fl-ewwel attività tal-Festi tal-Indipendenza, Simon Busuttil saħaq b'mod ċar li l-Oppożizzjoni se tkun qed tkompli miexja b'mod serju u effettiv u se żżomm lill-Gvern taħt il-lenti. Il-Partit Nazzjonalista se jkun il-leħen tan-nies. Aħna bħala oppożizzjoni qegħdin hawn u dan hu l-messaġġ li rridu nibatu anki dan ix-xahar mill-fosos tal-Furjana. L-oppożizzjoni qiegħda hawn ser tibqgħu u ser żomm il-Gvern taħt il-lenti fuq kull ħaġa li qiegħed jagħmel. Il-kap tal-Oppożizzjoni tkellem fost l-oħrajn dwar il-ftehim tal-Gvern Laburista maċ-Ċina, ftehim li qed iqajjem ħafna mistoqsijiet. Mhuwiex trasparenti illi fiċ-Ċina jafu. Fl-Unjoni Ewropea qalulna infurmawhom u l-poplu Malti ma jaf assolutament xejn. Dan mhuwiex trasparenza. Waqt din il-laqa minn barra interventi mill-pubbliku saru diversi interventi anke minn kelliema preżenti. Il-Viċi Kap Nazzjonalista Mario De Marco fakkar li l-Oppożizzjoni se tkompli tistinka favur ix-xogħol filwaqt li l-Gvern mhu jgħid assolutament xejn dwar dan. Helga Ellul, kandidat tal-Partit Nazzjonalista l-elezzjonijiet Ewropej, fl-intervent tagħha saħqet li l-politika tal-Partit Nazzjonalista dejjem ħasbet biex in-negozju jimxi l qudiem. Ikkummenta wkoll il-kandidat għall-MPs Kevin Kutajjar li minnaħa tiegħu iffoka fuq Għawdex fejn esprima tħassib tiegħu dwar il-ħolqien tax-xogħol. Kandidati oħra għall-Parlament Ewropew, Therese Komodini Kakija, qalet li hemm biża' li bil-politika tal-Partit Laburista Malta se timxi lil-hinn mill-Ewropa. Filwaqt li l-kandidat Kevin Plumpton spjega li dawn l-ewwel 6 xhur tal-Gvern juru kif qed jerġgħu joħorġu l-eruq tal-Partit Laburista.